Meta idealment tibda l-exercise u tikol naqra ħjar? L-ideali huwa li tibda tkun żgħir. Imma jekk inti ma bdejx dak iż-żmien, meta huwa t-tieni l-aħjar? It-tieni l-aħjar huwa llum. Għax inti iktar ma ħajgħaddi żmien, iktar ħadd titlef kemm il-figura li għandek u anke dik is-saħħa, il-flessibilità, pereżempju kemm inti tiflaħ tiġġebbed anke biex sempliċement taqfel żarbun, kemm inti taqta' nifsek jew le biex titlaw tinżel taraġġ, eċetera. Allura flok ma noqogħdu ngħidu issa nistenna Jannar, jew issa nara l-ħabiba tiegħi tix tibda miegħi jew le, għajtina ħanibda mill-lum. Għax illum li naf x'nista' nagħmel, x'jista' jiġri li għada ma nafx. Għax jista' jkun li realistikament ikollok xi ħaġa illi biha inti ma tistax daħħuni illi ma tistax tkun tibda malaj kemm jista' jkun għaliex pereżempju kien hemm xi ksura la ħarsqat, eċetera, eċetera. Mela, jekk inti ma bdejx meta kont għadek żgħira, ħatibda issa stess. Issa, aħna biex ngħinukom anke f'dan id-Diċembru biex tibdew xi ħaġa malaj kemm jista' jkun, qed nagħmlu programm speċjali ħafna fej għall-bqija ta' dan ix-xahar, bażikament, biex intom tiġu kemm il-darba tridu għas-sessions li nagħmlu aħna ta' fat loss fejn dawn ikunu ġast nofsija. Imma nofsija intensivi għal toning, alright? U biex naħarqu x-xaħam, kull ma tkun qiegħda hija 245 kuljum minn issa sal-aħħar tas-sena. Għalhekk il-bambinejt nagħmlukom iktar kuraġġ biex tibdew illum qabel għada u ma tagħmlux bħal merħla kollha illi kulħadd qisu donnu ħajqgħod jistenna Jannar. Għax sa Jannar nafu x'inhu ġejda l-ġimagħtejn illi jekk m'hemmx dik ix-xi ħaġa li biha qed naħarqu imqal ftit jew ħafna milli qed nieklu f'Jannar flok ma jkollna bżonn nitilfu 5 kilos, ħajkollna bżonn nitilfu 6, 7, 8, 9. Alright? Mela, ħabboġilkom anke l-link hawn fuq jew hawn taħt skont fejn qed taraw il-video ħalli tirreġistraw qabel ma jkun tard wisq. Narakom.